Fil-programm tal-lum ġejna fil-Mużew tal-Arti fil-Belt Valletta. Għal-kontlarju ta' dak li jaħsbu ħafna dan il-mużew ma jiġborx fih dik l-arti jew aħjar dawk l-opri artistiċi barokki u tal-passat, però jiġbor fih ukoll kollezzjoni sabiħa ferm ta' arti moderna u kontemporanja. L-arti moderni hija meqjusa li bdiet mal-bidu tas-seklu 20 u għalhekk kienu diversi l-artisti kemm lokali kif ukoll barranin li bdew jesprimu ruħhom bl-arti moderna. Fil-kollezzjoni nazzjonali nsibu diversi kwadri kemm ta' artisti lokali li ġew donati lill-mużew, oħrajn li ġew akkwistati mill-mużew, però nsibu wkoll kwadri ta' artisti barranin. Artisti barranin magħrufin u oħrajn li forsi huma inqas magħrufin, però ix-xogħol tagħhom jinsab hawnhekk ukoll. Fost dawn insibu Victor Passmore li kien artist Ingliż li għamel ħafna xogħol, però ġi għamel l-aħħar żmien ta' ħajtu ġo pajjiżna u propju kien pajjiżna l-influenzah biex żviluppa l-kuluri sbieħ tal-arti tiegħu. Fortunatament il-mużew tagħna u l-kollezzjoni tagħna għandha xogħlijiet ta' dan l-artist ukoll. U llum b'mod partikolari ser nagħtu daqqatajn lejn dawn il-kwadri wkoll. Bażikament hawnhekk fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti hawn ukoll numru ta' xogħlijiet mill-epoka tal-modernu tal-kontemporanju. Dawn forsi min jiġi hawnhekk ta' spiss jgħidlek jiena ma rajthomx, ma nafx fejn qegħdin. Għandna spazju naqra żgħir għalissa qed nittamaw li għadha pitada jkollna spazju ikbar fejn xogħlijiet nkun nistgħu nuruhom aħjar. X'għandna fil-kollezzjoni? Fil-kollezzjoni bażikament hemm numru kbir ta' xogħlijiet tal-aħħar 100 sena. Nista' ngħidu l-arti moderna bej wieħed u ieħor bdiet mill-bidu tas-seklu 20. Kulħadd jgħid li forsi bdew fin-1920s. U minn dak iż-żmien għandna ħafna xogħol u mhux biss, għandna anke xogħol qabel ta' artist kbir li huwa Antonio Ciortino. U mbagħad minn hemm għandna xogħol ieħor ta' artisti li marru l-School of Arts, għandna xogħol ieħor ta' żmien ta' qabel il-gwerra, ta' wara l-gwerra, u għandna wkoll xogħol iktar riċenti. Daw ix-xogħlijiet ġew matul iż-żminijiet skont min kien jieħu ħsieb il-mużew, skont min kien jieħu ħsieb il-kollezzjoni, dan min kien jiġbor numru ta' xogħol. U anke riċentament aħna nagħmlu li nistgħu biex niġbru u nakkwistaw xogħlijiet riċenti ta' żminijiet tagħna. Fil-fatt nixtieq ngħid li l-mużew jaħdem ħafna kull sena biex ixi xogħlijiet fosthom ħansemmi ftit artisti, fosthom għandna Esprit Bartet, għandna artisti li ma tantx jafuhom nies bħal Joseph Caruana li kien artist kbir l-Iskola tal-Arti, u hemm artisti oħrajn iktar riċenti bħal l-artist Auci Austin Camilleri, eżempju li huwa artist kontemporanju għandna xogħol tiegħu li akkwistajnija ftit ta' żmien ilu. U dawn l-artisti kollha qegħdin għalissa qegħdin fi spazju u aħna kemm nistgħu nippruvaw intellawhom fl-ispazju żgħar li għandna biex nurruhom lin-nies. Din il-kollezzjoni qiegħda tikber b'mod maġġel ħafna. Fil-fatt aħna n-numru ta' eżibizzjonijiet li jkollna ġodda l-kumpless huwa kbir u għal kull eżibizzjoni nagħmlu li nistgħu biex jiqpalna xogħol tal-artist li jeżibixxi hawnhekk. Fi kif tistgħu timmaġinaw ix-xogħol vera qed jikber, il-kollezzjoni qiegħda tikber. U jekk tajdu li ma min iżjed hemm, tafu żgur forsi smajtu b'Edward Caruana Dingley. Ġifieri għandna x-xogħol ta' Edward Caruana Dingley, għandna x-xogħol ta' Giorgio Preka li huwa artist li kien ġejju sejjer bejn Malta u l-Italja u x-xogħol tiegħu ma tantx rajnieh għax dejjem kien xi ftit kontroversjali. Firri hawn ħafna xogħlijiet differenti minn xogħlijiet rappreżentattivi għal xogħlijiet nistgħu nsejħulhom astratti għal xogħlijiet riċenti materjal differenti bħal fotografija.
U interessanti wkoll li wieħed jgħid li daw l-xogħlijiet kollha din nakkwistaw ma nżommuhomx biss ġo spazju tagħna ġo l-Mużew tal-Arti fil-Belt, imma kemm jista' jkun Heritage Malta torganizza eżibizzjonijiet kemm Malta kif ukoll Għawdex fej biex nuru daw ix-xogħlijiet kollha. Din tistgħu daw l-eżibizzjonijiet jistgħu jkunu f'tema, jistgħu jkunu ta' perjodu differenti, jista' jkun ta' bniedem differenti u jekk intom mortu taraw kemm f'Għawdex kif ukoll Malta daw l-eżibizzjonijiet isiru regolarment matul is-sena fejn ma tkunx darba darbtej. L-artisti kollha li x-xogħol tagħhom qiegħed hawnhekk il-Mużew tal-Arti tal-Heritage Malta, nistgħu ngħidu jekk ma jkunx eżibit dal-post, aħna nagħmlu minn kollox fit-tim ta' Heritage Malta biex daw jiġu eżibiti postijiet oħra għall-pubbliku. U interessanti li ngħidu li fil-kollezzjoni tagħna wkoll għandna xogħlijiet ta' artisti barranin, ta' artisti internazzjonali. Wieħed minnhom huwa Victor Passmore. Victor Passmore huwa artist Ingliż li għall-aħħar 30 sena ta' ħajtu iddeċieda li jiġi jgħix Malta. U dal-artist hawnhekk ukoll hawn Malta eżibixxa. U mhux eżibixxa waħdu ma wkoll eżibixxa ma' artisti lokali. U interessanti li ngħidu wkoll li dan kien eżibixxa hawnhekk fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti u kien ħalla xi xogħlijiet. U daw ix-xogħlijiet aħna ovvjament bħala Heritage Malta nożżuhom ħafna. Interessanti ngħidu wkoll li reċentament il-familja Passmore iddeċidiet ukoll li tagħti donazzjoni oħra ta' biċċa xogħol interessanti ħafna ta' Victor Passmore. Bażikament din ix-xogħol hija l-aħħar xogħol li kienet jaħdem fuqha. Hija xogħol kabbarija, hija xogħol ikkulurita, hija xogħol fej il-lingwa tiegħu li żviluppa matul iż-żminijiet, speċjalment li żviluppa l-aħħar 30 sena, nistgħu naraw hawnhekk. Din nistgħu nsejħuha tipo ta' ikonografija, tipo ta' simboliżmu li kien jużaw. U kien juża linji suwed, kien juża kuluri vibranti, illi daw il-kuluri vibranti beda jużahom meta ġie hawn Malta. Għax fiex xinra dan id-dawl, fiex xinra l-pajżaġġi tagħna, dan żgur influenzawh. U nistgħu ngħidu iktar fuq Victor Passmore li mhux biss tipo ħadem ar rasu u baqa' jiltaqa' biss mal-artisti barranin sħabu, imma wkoll fej seta' prova jiltaqa' mal-artisti lokali, fej kien jiltaqa' magħhom mod ħanajdu hekk regolari. Victor Passmore bħala influenza lokali xi kultant hija diretta u xi kultant mhijiex diretta. L-influenza nistgħu ngħidu li hija iktar kif l-arti Maltija u l-artisti Maltin bdew iħarsu lejn l-arti tagħhom u kif bdew qishom jaċċettawha għax huma kienu jagħmlu ċertu xogħol. Dawn sfortunatament kienu wkoll jaħbuh mill-għajnejn tan-nies ma kinux jeżibewh. U wara li tkellmu miegħu, wara li bdew jiltaqgħu miegħu u ndunaw li dan huwa lest ukoll jeżibixxi magħhom, bdew iktar joħorġu l-idejat tagħhom li kienu iktar kontemporanji ma' dak li kienet jiġri barra minn Malta. Minn hawnhekk bil-Mużew tal-Arti naqsmu malajr il-Port il-Kbir u morru fuq l-isfonda l-oħra tal-Port il-Kbir propju f'Kalkara fejn hemmhekk Heritage Malta għandha iċ-ċentru tar-restawr u nagħtu daqqatajn ix-xogħlijiet ta' Victor Passmore. Mill-Mużew tal-Arti fil-Belt Valletta ġejna hawnhekk f'Bigi, l-Isptar Navali jew aħjar illum il-ġurnata l-Uffiċċju Amministrattiv ta' Heritage Malta fejn ukoll insibu l-laboratorji tar-restawr. U ser nagħtu daqqatajn lejn din il-biċċa xogħol ta' arti li qed tiġi restawrata propju f'dawn il-laboratorji. Naħdem bħalissa fuq din il-pittura ta' Victor Passmore. Pittura li biex ngħidlek mhux eżattament pittura x'hija screen print fuq canvas. U saret fin-1973 sa 1975 meta propju Passmore kien jgħix Malta. Il-proċess tar-restawr beda li il-pittura ġiet fi stat illi kienet ġiet mill-istudju tal-artist stess, mill-workshop tiegħu. U kienet irrumblata. U għalhekk kien fiha ħafna deformations. Dan għaliex
kien hemm infiltrazzjoni tal-ilma li nistgħu naraw ukoll fuq wara tat-tila. Infatti fej din qiegħda mtebba eżatt tikkorrispondi mal-losses li hawn quddiem. Issa apparti li kellna niċċatjawha permezz ta' umdità u peace, il-pittura ġiet ovvjament streċjata permezz ta' strip lining, losses li hawn taż-żeba ġew mimlijin bil-ġesso. Hemmhekk issa dawk jiġu imniżlin sal-livell tal-kanvas u tal-pittura biex dawn jiġu irtukjati. Finalment il-proċess tar-restawr ħajerġa' jġib lura dak li kif xtaq l-artist. Kif rajtu l-kollezzjoni nazzjonali dvarja ħafna f'dawk li huma esebiti. Biżżejjed ngħidu li hawnhekk l-eqdem pittura li għandna tmur lura għal żmien il-katakombi li hija pittura li ġiet mill-katakombi tad-Dejr u propju tiqpa' ġejja l-kollezzjoni sal-ġranet li qed ngħixu fihom illum aħna. Hija kollezzjoni li dvarja ħafna u jekk fil-futur Heritage Malta jkollha post ikbar minn dan tkun tista' tesebixxi il-perjodi kollha tal-arti li nsibu fil-kollezzjoni nazzjonali. Aħna bekk ġejna fit-tmiem ta' din id-daqqatajn li tajna lejn l-arti moderna fil-Mużew tal-Arti ta' pajjiżna u ser inkomplu bil-programm Malta u lil minna.